Joseph D'Amico, anzjan ta' 77 sena li jinsab residenti fid-dar tal-Anzjani tal-Imsida, ħajkollu l-opportunità li jieħu lezzjonijiet dwar l-użu tat-tablets. F'kummenti ma' One News huwa spjega kif permezz ta' din l-inizjattiva se jkun jista' jsir aktar familjari mal-użu tat-tablet. Familjari naf x'inhi tablet, ma tantx naf fil-operating system tagħha. U din se tkun vera helpful għalina għaliex pa speċi san nitlu żjed fit-teknoloġija alla volja tal-età tiegħi bol dir. Din hija parti minn proġett li ħabbar is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Antnia Ġusdeċelis it-tnejn filgħodu fejn anzjani li qegħdin joqogħdu fid-djar tal-Imsida, tal-Mosta u tal-Imtarfa se jingħataw lezzjonijiet dwar l-użu tat-tablets. Martin Sultana, mill-Kumitat tal-Welfare, spjega kif l-anzjani se jingħataw 6 lezzjonijiet fuq temi differenti bħall-użu tal-emails, ix-xiri online u kif jikkomunikaw mal-familja tagħhom. Dan se iħeġġeġ lill-anzjani jagħmlu użu aħjar mill-ħin tagħhom. Spjega wkoll kif l-anzjani li jipparteċipaw f'dawn il-lezzjonijiet ser ikunu jistgħu jżommu it-tablet li jingħatalhom. Maqsum fuq 6 lezzjonijiet. Kull lezzjoni għandha t-tema tagħha illi qed inġelu anzjani l-ewwel nett ikunu aware illi hemm bżonn illi jużaw it-tip għall-computer li fil-dar każ qed nużaw tablet. Illi l-ewwel nett ikunu jafu kif jużawh u l-applikazzjonijiet tagħha ta' tablet għall-użu li hemm faċilitajiet kbar. Is-Segretarju Parlamentari Antnia Ġusdeċelis saħaq kif permezz tat-teknoloġija wieħed jista' jkollu aċċess aħjar mal-familja tiegħu kif ukoll kuntatt dirett mal-ġrajiet kurrenti. Ħalnagħtu training lill-anzjani tagħna li huma fil-homes u allura permezz tek ħajkunu jistgħu jikkomunikaw mal-maħbubin tagħhom permezz ta' din l-għodda l-ġdida li qegħdin nagħmluhom u nħarġuhom fiha. Din l-għodda l-ġdida ħaddihom aċċess biex ma jibqgħux fil-kmamar tagħhom u fil-homes imma jkollhom aċċess għad-dinja kollha. Ħajkunu kapaċi jistgħu jidħlu jagħmlu email, ikunu kapaċi jistgħu jagħmlu Skype ma' tfal ta' tfal, ikunu kapaċi jistgħu jirrelataw mal-maħbubin tagħhom fil-waqt li qegħdin ġo din il-home. Ġusdeċelis ħabbar ukoll li ħajkun hemm tisħiħ fil-Wi-Fi ta' djar sabiex l-anzjani ikollhom Wi-Fi b'saħħtu fil-kamra tagħhom. U għażiet jgħid li din l-inizjattiva ħatkun estiża wkoll f'aktar djar tal-anzjani fi żmien li ġej.